l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Ministeru għall-Ġustizzja sostna li brabta maż-żewġ każi relatati mal-għajbien ta' eżibiti tal-qorti, l-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati ħadet il-passi neċessarji u qed tikkopera bissieħ mal-qorti u anke l-Pulizija. Din l-istqarrija nħarġet fil-jum meta skont rapporti fil-midja lokali ġie rrapportat li laptop fil-kustodja tal-qorti brabta ma' kawża pendenti oħra ma nstabx fil-Kamra tal-Eżibiti. Intqal kif diġà tħabbar mill-Ministru Jonathan Attard fil-Parlament, inħatar ukoll bord amministrattiv biex iwettaq reviżjoni dwar il-kustodja ta' oġġetti li jkunu ġew eżebiti fi proċeduri legali u jagħmel l-eżaminazzjoni kollha meħtieġa. Ġie spjegat li dan il-bord hu mmexxi mill-imħallef emeritu Antonio Mizzi bl-assistenza ta' Joseph Bonello u Paul De Battista bħala membri, Valerio Xkembri bħala espert u Franca Milleri bħala segretarju. Il-bord amministrattiv ingħata terminu ta' xarej bil-possibilità ta' estensjoni waħda ta' xahar biex jippreżenta r-rapport li għandu jinkludi rakkomandazzjonijiet ta' kif għandhom ikomplu jissaħħu il-proċeduri għaż-żamma tal-eżebiti b'mod sigur u affidabbli għal sistema ta' amministrazzjoni tal-ġustizzja effiċjenti u ġusta. F'din l-istqarrija l-Ministeru tanna li fl-aħħar xhur l-Aġenzija kienet bdiet ix-xogħol biex ittejjeb il-livell taż-żamma tal-eżebiti u fl-aħħar xhur kien hemm negozjati biex jiġi introdott il-labeling tal-istess eżebiti. Din l-istqarrija temmet tgħid li l-Ministeru jibqa' impenjat li jsostni l-investiment u jirriforma s-sistemi u l-proċeduri biex ikunu effettivi u aġġornati maż-żminijiet.